Il-pjanti jaħdmu eżatt bil-kontra ta' kif naħdmu aħna. Aħna meta nieħdu n-nifs inkunu qed indaħlu l-ossiġnu fis-sistema tagħna u meta nitfgħu n-nifs il barra inkunu qed nitfgħu il-carbon dioxide fl-arja ta' madwarna. Issa, il-pjanti jassorbu l-carbon dioxide u jitfgħu fl-arja ta' madwarna l-ossiġnu. Jiġifieri li kollok pjanta ġoddar tiegħek mhux biss qed tgħin li tifriskalek l-arja, imma wkoll tneħħilek l-arja l-ħażina ta' madwarek. Il-pjanti fid-djaru kif ukoll fuq il-post tax-xogħol jgħinuna wkoll neħilsu mill-istress u nikkonċentraw aktar. U mhux biss jgħinuna naħdmu aktar imma jgħinuna jkollna burdata tajba u nkunu aktar pożittivi. Però importanti li noqdu attenti li ma pjanti nitfgħu fil-kmamar tas-sodda tagħna għaliex ħafna mill-pjanti fil-għaxija jibdlu l-mod ta' kif jaħdmu u minn flok jibdew jaħdmu eżatt kif naħdmu aħna. Jieħdu l-ossiġnu u jitfgħu is-CO2, il-carbon dioxide. Eżempju l-orchids huma ideali għall-kmamar tas-sodda għaliex fil-għaxija xorta waħda jirrilaxxaw l-ossiġnu. Il-pjanti ta' ġewwa normalment ma jkollhom bżonn ħafna xemx u għalhekk jekk titfaħħhom f'ħafna xemx jew anke tgħihom ħafna ilma u ma tindunax tafta minnhom il-ħsara u anke toqtolhom. Hemm anke pjanti li tista' titfa' fil-bathroom. Dawn isejħulhom air plants u hekk meta tkun qed tiħħasel apparti li jkollok atmosfera sabiħa bl-umdità li tkun qed toħloq jikbru dawn il-pjanti. Allura, issa li taf kemm hu tajjeb li jkollok il-pjanti fl-ambjent ta' madwarek. X'ħadd tagħmel?